Ekki fil-proġett infrastrutturali fi Piazza Kastilja Risa lejn l laħar fazi, b'dit li spekulazzjoni dwar it tal-monumenti il f'dan il-Misra. Il-monumenti ta' Manuel Mecco ta' George Borcholi Ver kienu tneħew minn postom sakemm isir il-proġett. La darba xol ta' pavimentari kun t il-monument ta' Manuel Dimek jirġa' postu faċċata tal-berġa ta', ta Kastilja, izdista' aktar komplutu u aktar ċentrali, fil-wakt li l-monument ta' George Borcio oliver jerġa' jiġi installat fejn kien. F-marzu li għadda waqt it-nedija ta' dan il-proġett kien inat li jem il li monument il ġdid tal-perit mintof jitpoġġa fi pjazza Kastilja. Izdanħat fil-ħodu ġurnali lokali rrapportaw li l-monument tal-perit mintof mux sej Kommenti li l-One News, il-segretarju permanenti e u l Mario Kutajar ċaħad dan kollu. Assolutament le, għanzi bil-maqlub il-mafkar tal perit Mintov se jisir, se jisir f'dil-wesa eh, leġit eh, imtejba, se jisir f'post eh, predominanti ħafna u se jikun mikxuf u se jitijat f'postu eh, il-sena d-dihla me ta' malta tkun etfakkar il sena mit-welid tal perit Mintov. Mario Kutajar spiega li l-artist l-intazil wara l-proċess tal-azla d-disin tal-monument ta' Mintof ma kienx konformi ma' regoli kif stipulati fis-sejħa. Għal daqstan bdiet ħidma biex jiġi kummissjonat artist ieħor xur sħaħi l naħriġna sejħa l-artisti biex jidaħlu disinje taħħum għal-monumenti li kanna li namlu, pero fej jidħol il-monument tal-Berit of kien instab li ma kienx skont il-regolamenti fit-totalità tiegħu fis-sens li ma kienx xogħol oriġinali kif jitolbu ir-regolamenti. U allura kellna nirtiraw l-award li kienet ingħatat u għax l-affarijiet hekk għandhom isiru u bdejna ħidma biex nikkommissjonaw xogħol xogħol ġdid. Deċiżjoni finali dwar fejn se jitpoġġa l-monumenta mintof għadha ma tieħdix, però Mario Kutajar għall li se jitpoġġa f'post predominanti li xraqlu. Għalissa qegħdin fl stadju li niffinalizzaw id-disin finali. Fi piazza Kastilja se monumenti monumentiħor li jfakkar l-ideologija tal peritmentov dak ta' summit bejn il-kapijiet tal-Unjoni Ewropea u l-Afrika. Ix-xogħol fuq dan il-monument qed isir bħalissa biex jiġi inawgurat fi żmien meta pajjiżna jospita din l-ikbar konferenza fl-istorja ta' pajjiżna.